Tul il-pandemija, il-ħidma diretta tad-Dipartiment responsabbli mir-relazzjonijiet industrijali u l-kundizzjonijiet tax-xogħol wasslet biex ġew salvati l-impjiegi ta' aktar minn 25,000 ħaddiem. Għal dan il-Ministru Carmelo Abela, meta fil-Parlament kienet jitkellem dwar il-ħidma ta' dan id-Dipartiment waqt il-pandemija u fil-fażi li jmiss hekk kif pajjiżna kontrolla tajjeb ħafna l-imxija tal-COVID-19. Aħna nismaw li b'kollox madwar 25,500 ħaddiem skansaw it-telfien tal-post tax-xogħol b'riżultat dirett tal-ħidma ta' dan id-Dipartiment. Ċertament li d-Dipartiment ħadem fuq li ħadem huwa dipartiment żgħir li m'għandux ħafna impjegati miegħu, però ċertament li kif ngħidu għamlu l-okkażjoni biex iva nipproteġu id-drittijiet tal-ħaddiema, naraw ukoll l-interessi ta' min iħaddem biex nilħqu għan komuni li l-ħaddiema jibqgħu impjegati u jibqgħu gawdu minn kundizzjonijiet adekwati wkoll. Matul il-pandemija, id-Dipartiment fetaħ servizz ta' assistenza bit-telefon u b'email. F'xarejn bejn April u Ġunju daħlu aktar minn 20,000 telefonata u 6,000 email. Min Marzu sal-lum infetħu qed jiġu investigati 200 każ li daħlu ta' allegat abbuż fuq il-kundizzjonijiet tax-xogħol. Il-Ministru spjega li hekk kif tul il-pandemija l-impenn kien li jiġu salvati l-impjiegi, issa trid issir ħidma biex jinħolqu postijiet tax-xogħol ġodda b'kundizzjonijiet xierqa għall-ħaddiema. Se nkomplu naħdmu biex anki ntejbu il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tagħna, nagħtu aktar drittijiet lil ħaddiema tagħna, ċertament li wieħed irid jara meta dan ikun l-aħjar li jsir ħalli għax aħna nifhmu ċirkustanzi ta' numru ta' postijiet tax-xogħol, però l-mira tagħna hi li mhux biss nipproteġu x-xogħol, mhux biss noħolqu x-xogħol, mhux biss inkomplu ngħinu lil min iħaddem u ngħinu l-ħaddiema tagħna, imma l-mira tagħna hi li nkomplu ntejbu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema kollha. Intant, statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ikkonfermat li f'Mejju li għadda kien hawn kważi nofs in-numru ta' nies jirreġistraw li kien hemm f'Marzu tal-2013. Dak iż-żmien kien hemm 7,350 persuna fuq ir-reġistru, filwaqt li fl-eqel tal-kriżi ekonomika tal-2009 l-ammont ta' nies ifittxu impjieg kien kważi mess 8,000. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.